Fl-2016 Malta għamlet passi kbar biex tnaqqas l-evażjoni u l-frodi tat-taxxa, tant li ġiet ikklassifikata bħala l-ħames l-inqas pajjiż Ewropew li fih ma nġabritx it-taxxa tal-VAT. Dan wara li skont il-Kummissjoni Ewropea, Malta rnexxilha tkompli ttejjeb ir-rata tal-ġbir tat-taxxa tal-VAT. Ir-rapport li jagħmel evalwazzjoni dwar il-ġbir tal-VAT fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea juri li madwar 200 miljun euro f'taxxi li kienu jintilfu f'Malta illum qegħdin jinġabru bis-saħħa ta' riformi leġislattivi u ġlieda kontra l-evażjoni tat-taxxa. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea juri li Malta għamlet progress kbir u naqset id-differenza b'madwar 90%. Mir-rapport tal-Unjoni Ewropea joħroġ li bejn l-2012 u l-2016 l-awtoritajiet Maltin naqsu r-rata minn 35% fl-2014 għal 2.7%. Il-mekkaniżmu li kienet tuża Malta biex tiġbor it-taxxa tal-VAT kien meqjus bħala wieħed mill-aktar ineffiċjenti fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Mekkaniżmu li kien qiegħed iċaħħad lit-taxpayers Maltin minn miljuni kbar ta' euro fis-sena. Fil-fatt, ir-rapport juri li 35% ta' dħul dovut mit-taxxa tal-VAT fl-2014 ma kienx qiegħed jinġabar bil-Kummissjoni Ewropea tistima li ntilfu madwar 240 miljun euro. Madankollu, skont l-aħħar ċifri ppubblikati mill-Kummissjoni Ewropea dwar taxxa tal-VAT mhux miġbura, jirriżulta li r-rata ta' VAT li ma nġabritx naqset madwar 90% matul l-2016. Il-Kummissjoni Ewropea li nnotat li matul l-2016 Malta kellha l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea attribwiet dan it-tnaqqis pożittiv għal bidliet li daħlu fis-seħħ dwar il-ġbir tat-taxxa tal-VAT.